Twerwirt, ħsibt li kienu ser joqtluni. Dik li kellha tkun lejla mill-isbaħ bejn il-ħbieb ħadet żvolta allar hekk kif raġel safa midrub gravi wara li grupp ta' irġiel barranin daruh waqt li kienet iwassal lil sieħbu lura d-dar kmini tlieta filgħodu. Ir-raġel li xtaq jibqa' anonimu għamel kuntatt ma' One News sabiex jiddeskrivi l-esperjenza tant indimentikabli. Huwa ddeskriva kif kien għadu kif wasal Pembroke minn ħarġa mal-ħbieb sabiex iwassal lil sieħbu. Meta dlonk minn imkien ġie fuqhom van niswed bi tliet minn nies barranin fih u tfajla. Wieħed ħabat għal sieħbi. Ieħor ġie bl-imbuba beda jkisser fuq il-windscreen u tani daqqa ġew wiċċi bil-imbuba sakemm jien kont għandi morbut bis-seatbelt u ieħor beda jqatta' t-tajers tal-karozza u qaċċat lill-bieba. Ir-raġel kompla jgħid kif ma seta' jagħmel xejn anke peress li fl-ebda ħin u mument ma stenna li dan kien se jiġrilu. Kif riġ barra, it-tfajla qalt li run away, they are going to kill you. U jien dak il-ħin għadt dak ir-raġel jgħad bis-sikkina li waqa' barra mill-karozza, għadd ħajġi minn warajja fid-dlam u ħajtini xi daqqa ta' sikkina. Huwa qal li malli ħareġ mill-karozza qasam jiġri għan-naħa l-oħra ta' triq u għal xi raġuni dan il-grupp barrani rikbu l-van tagħhom u ħarbu minn fuq il-post. Meta mistoqsi minn One News dwar x'ħass waqt li seħħ dan kollu, il-vittma għalhekk. Tibda tara tajtin ħanoħroġ ħaj minna l-ħaġa. Ġifieri kienet tal-biża' ħafna l-esperjenza. Għalija jew mistaken identity, waħda minnhom, jew kellha qatt tinfittex daqsxejn fuq l-internet u qed insib bdieta gang initiation. Gang initiation hija forma ta' prova għal dawk kollha li jkunu beħsiebhom jingħaqdu ma' dawn it-tip ta' gruppi. Prova bħal din tkun tiddetermina min huwa kapaċi għal sitwazzjonijiet perikolużi bħal dawn jew le. Madankollu din il-persuna ma rridx biss tiddeskrivi l-esperjenza makabra li għaddiet minnha. Hija tkellmet ma' One News ukoll sabiex tagħmel appell li permezz tiegħu ikun jista' jgħin inaqqas dawn il-każijiet. Jiena nagħmel appell li forsi jsir investiment tajjeb f'high resolution cameras bħalma hemm fl-stadiums fi blitz prinċipali madwar l-Ewropa, tipo Londra, Franza, jiġri x'jiġri, qiegħed monitorjat. Intant l-investigazzjoni tal-pulizija rigward dan il-każ għadha għaddejja.